Il-President George Vella indirizza l-Konferenza tal-Pjattaforma Nazzjonali tal-Kanċer li twaqfet fl-2015 fejn fakkar il-ġlida kontinwa kontra l-kanċer waħda mill-akbar battalji li wieħed jista' jaffaċċja iżda rrikonoxxa li llum saru avvanzi kbar fl-apparat u l-mediċina relatata. Fil-konferenza bit-tema Getting Through Cancer Together, il-President Vella tenna l-importanza ta' din il-pjattaforma fejn semma kif is-suġġett tal-kanċer u wieħed sensittiv u li jaf jolqot lil kulħadd. Stqar dan fil-waqt li fakkar kif numru ta' organizzazzjonijiet li jaħdmu qatih f'dan is-settur jeħtieġ jibqgħu maqudin biex jilħqu aħjar il-miri tagħhom għal ġid tal-komunità. Il-President qal kif bħala organizzazzjonijiet jistgħu jgħinu sew lil xulxin anke permezz ta' din il-pjattaforma. Numru ta' organizzazzjonijiet li għandkom interessi totalment differenti ħafna drabi, però bad flimkien taqdu u tajnu lil xulxin anki għaliex tkun qegħdin tħarsu iktar mill-lat holistiku lejn din l-sfida. Il-President tenna l-importanza dwar l-arfin u li wieħed iħares saħħtu kemm b'mod preventiv iżda fl-istess waqt anke jagħmel it-testijiet neċessarji fejn ikun hemm bżonn. Enfasizza fuq kemm hu importanti li nikkonċentraw u narfu sew dwar x'għandha tagħmel persuna la darba jinstab li qed bati minn xi tip ta' kanċer. Tanna jgħid kif wieħed m'għandux jitraskura l-appuntamenti li jintbatulu biex jattendi għal testijiet għax illum il-ġurnata għandna apparatu teknoloġija li jaqbdu l-kanċer mill-bidu tiegħu. Il-Konferenza Nazzjonali kellha lan li toħloq għarfien akbar fost il-pubbliku dwar kif wieħed jista' jnaqqas ir-riski li jkun espost tal-kanċer jew jgħin il-vittmi qrib tiegħu fi żminijiet mill-aktar diffiċli fil-ħajja.